Żewġ siti ta' akkomodazzjoni soċjali f'Ħalkirkop waslu fl-aħħar fażi tagħhom hekk kif bdew jiġu mgħoddija servizzi u jsiru l-aħħar xogħlijiet. Dan b'investiment totali ta' €2 miljun li ser isarraf saqaf għal 26 familja. Dan ħabbru l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Roderick Galdes fis-sit ta' Housing Soċjali ġdid fi triq Salvo Rokku f'Ħalkirkop. Huwa spjega kif l-akbar proġett ta' akkomodazzjoni soċjali fl-aħħar 40 sena ser wassal għal 1700 appartament ta' housing soċjali ġdid b'investiment tal-fuq minn €110 miljun. Stqar li dan il-progress li qed isir f'siti differenti ta' akkomodazzjoni soċjali ġodda jawgura tajjeb sabiex dan il-Gvern ikompli naqqas il-lista ta' stennija li kienet problema għal numru kbir ta' snin. Dan jikkonferma l-fatt li l-Gvern Laburista dak li jwiet iwettqu meta għedna li ħan jieħdu l-qasam tal-housing bi priorità, hekk bdejna nagħmlu sibna l-finanzi, il-finanzi ġew votati, illum qed naraw ix-xogħol għaddej f'ħafna mis-siti li kienu ilhom hemmhekk għal 20 ta' snin jistennew l-investiment tal-housing. In-nota kif l-istħarriġ ippubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera kif l-aħħar 7 snin in-numru ta' familji sidien ta' darhom kiber b'26.5%. Il-Ministru Galdes qal li dan huwa riżultat li jtina sodisfazzjon u jserħilna moħħna li ninsabu fit-triq it-tajba. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey spjega kif qed isir xogħol ukoll sabiex ikun assigurat li kull min għandu akkomodazzjoni soċjali tal-Gvern qed jagħmlu użu tajjeb minnu huwa bżonnu. M'hemm bżonn tindirizza l-waiting list billi tibni biss stok ġdid immanka li tara l-istok eżistenti ma jkunx abbużat. Fosthom li naraw li jkun hemm ispezzjonijiet ta' rutina għall-arwieda sabiex il-persuni li verament għandhom bżonn jieħdu dawn l-appartamenti mhux għaskapti ta' persuni li abbużaw minnu u għalhekk aħna bħala awtorità llum hemm impenn illi naraw li kull abbuż li jeżisti f'dan il-qasam jiġi indirizzat. Stqar li l-awtorità se tkun qiegħda tintensifika l-ispezzjonijiet ta' rutina sabiex jiġi assigurat li l-proprjetajiet tal-Gvern qegħdin jiġu okkupati skont il-liġi.